mistoqsija sabiħa ħafna li Omna Marija wieġbet f'dera lil San Massimiliano Kolbe u rritu l-kuruna bajda u rritu wkoll kuruna ħamra. Il-kuruna il-bajda kienet tfisser is-safa u l-qdusija tiegħu. U l-kuruna l-ħamra kienet tfisser il-martirju tiegħu. Ma ninsewx li San Massimiliano Kolbe offra lilu nnifsu biex imut u flok missier ġewwa l-kamp tal-konċentrament ta' Auschwitz fil-Ġermanja, illi offra biex imutu minn flok il-missier ta' familja. U għalhekk anki San Massimiliano Kolbe huwa patrun tal-ħabsin, tad-drogati, tal-familji u ta' dawk kollha li huma favur il-ħajja, pro-life, favur il-ħajja. Ejjew ninduru anki aħna wkoll f'dan il-mument ta' talb f'dil ġurnata, nitolbu anki l-interċessjoni ta' dan il-qaddis li miet fl-14 ta' Awwissu lejliet Santa Marija u flimkien anki Momna Marija nitolbu il-grazzi għal kull wieħed u waħda minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti mlejt bil-ħeġġa għall-erwieħ u bil-imħabba għall-proxmu li San Massimiliano Marija Kolbe, assis u martri u devot kbir tal-Verġni bla teba Marija. Għatina fil-ħnina tiegħek u għat-talb tiegħu li naħdmu bla qiegħda għall-glorja tiegħek u naqdu lil ħutna l-bnedmin biex imqar sal-mewt insiru nixbħu lil ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġożwe. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Ġożwe: Illum nibda nkabbrek f'għajnejn Iżrael kollu biex ikunu jafu li kif jien kont ma' Mosè hekk inkun miegħek. Issa ordna lill-qassisin li jġorru l-arka tal-patt u għejdilhom: kif taslu sa xfar l-ilma tal-Ġordan, iqfu fil-Ġordan. U Ġożwe qal lilu li Iżrael: Ersqu law u issimgħu il-kliem tal-mulej Alla tagħkom. U żied jgħidilhom Ġożwe: b'dan tarfu li Alla l-ħaj qiegħed f'nofskom u sejjer ikeċċi minn qudiemkom il-Kanin, il-Ħittin, il-Ħiwin, il-Periżin, il-Ġirgażin, l-Amurin u l-Ġebusin. Araw, l-arka tal-patt tal-mulej sit l-art kollha sejra tgħaddi qudiemkom fil-Ġordan. Ma lill-qassisin li jkunu jerfgħu l-arka tal-mulej sit l-art kollha iniżlu riġlejhom fl-ilma tal-Ġordan, l-ilma tiegħu jofroħ waqt li l-ilma ikun nieżel. X'ħin in-nies talqu mill-erejjex tagħhom biex jaqsmu l-Ġordan, il-qassisin li kienu jġorru l-arka tal-patt marru qudiemhom. U meta r-reffija tal-arka waslu sal-Ġordan u riġlejn il-qassisin li kienu jġorru l-arka missew ma' xifer l-ilma, fi żmien il-ħsad kollu il-Ġordan ikun mimli sa fuq ix-xtut tiegħu, l-ilma nieżel min-naħa ta' fuq waqaf u qam gozz wieħed, il-bogħod ħafna ħdejn Adam, il-belt li qiegħda ħdejn Saretan. L-ilma nieżel lejn il-baħar tal-Araba, il-baħar il-mielaħ, ġie fix-xejn għal kollox u l-poplu qasam bi swid Ġeriko. Il-qassisin li kienu jġorru l-arka tal-patt tal-mulej waqfu fin-niexef f'nofs il-Ġordan u l-Iżraelin kollha baqgħu jaqsmu fin-niexef sa mal-poplu kollu għadda l-Ġordan. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. San responsorjali. Alleluja, alleluja. Alleluja, Alleluja, alleluja.
Meta ħareġ Iżrael mill-Eġittu, Ġakob minn poplu tal-Sim barrani, Ġuda sar is-santwarju tiegħu, Iżrael is-saltna tiegħu. Flimkien, Alleluja, Alleluja. Il-baħar raħu ħarab, il-Ġordan raġa' lura, qabżu bħal kbiex il-muntanji u bħal ħrief l-għoljiet. Flimkien, Alleluja, Alleluja. Xiġralek baħar biex taħrab, xiġralek Ġordan biex terġa' lura, xiġralkom muntanji biex taqbżu bħal kbiex u intom għoljiet biex taqbżu bħal ħrief. Flimkien, Alleluja, Alleluja. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu qallu: Mulej, x'ikemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu sa 7 darbiet? U Ġesu jieġbu: Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbih hu, martu, uliedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej nixteħed qudiemu jitolbu u jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minnhom u beda jafsu. Ħallas dejnek, qallu. Il-qaddej sieħbu nixteħed qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: Stabar ftit bija u nrodlok. Imma dak ma ridx jaf, mar xeħtu il-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddej raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bagħat għalih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenna l sieħbek kif ħennejt jien għalik. U saħan blaħraġ is-Sinjur għalih u taħ f'idejn min jaħqru sa ma jrod kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smawiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Kif demm dan id-diskors, Ġesu telaq lejn il-Galilija u mar il-Ludija fl-inħawi lem mill-Ġordan. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna llum ipoġġilna qudiemna il-maħfra li nafu kemm hija diffiċli. Imma qabel nagħmel riflessjoni fuq dan, xtaqt li nispjega forsi ftit ukoll biex nifhmu naqra iżjed il-valur tal-10,000 talent ikkomparat mal-100 dinar. Talent wieħed kien jiswa 6,000 dinari. Talent wieħed. Mela 10,000 talenti jiġi 60,000 dinari. Mela hekk għandna maħfra ta' 60,000 dinari ma' maħfra ta' 100 dinar. Araw kemm hija distak qawwi u kbir. Biex nieħdu anki idea il-valur ta' dinar,
Dak iż-żmien dinar kien il-ħlas ta' ġurnata xogħol. Jiġifieri 60,000 ġurnata xogħol laqqas ħajtek kollha ma jirnexxielek tpatti għal dak id-dejn illi kellek. U hawn qiegħed is-sabiħ illi l-maħfra rridu nifhmuha f'dan id-dawl illi Alla jaħfer lilna b'abbundanza hekk kbira id-dejn li għandna ma' Alla illi mbagħad jistenna illi aħna naħfru xulxin fin-nuqqasijiet ta' kuljum li huma nuqqasijiet ħafna iżgħar ħdejn in-nuqqasijiet kollha tiegħi u tiegħek maqudin flimkien. Mhux se nistaqsikom tippruvaw tgħoddu kemm il-dnub u nuqqas għamiltu f'ħajjitkom għax naħseb laqqas jirnexxielna nagħmlu l-kont sew. U l-mulej jibqa' jaħfrilna. Niedma u sobina immorru għandu u jaħfrilna. U nagħmlu l-istess talba li għamel dan is-Sinjur. Sinjur, dan il-qaddej, Sinjur ftaħar, stabar ftit bija u nrodlok kollox. Din l-indiema, din is-soba, dan id-dispjaċir li għalih il-mulej dejjem jaħfrilna, dejjem jilqana lura. U mbagħad aħna insibu diffikultà biex naħfru lil xulxin. Xi kultant mhux affarijiet kbar ta' anki fuq affarijiet żgħar, fuq il-ħmerijiet, fuq affarijiet żgħar li jikbru nkabruhom u ma naħfrux xulxin u nibqgħu nżommu anki fil-komma, anki wara li għaddu ħafna snin. U allura din hija l-istedina llum biex aħna naħfru kif wieġeb lil Pietru għallu xi kemm il-darba jrid jonqos neħija biex innaħfirlu sa 7 darbiet. Issa n-numru 7 fil-Skrittura wkoll jissinifika numru infinit ta' ħafna drabi. Ħallu le mhux għal 7 darbiet imma sa 77 darba, ġifieri prattikament għallu dejjem għandek tipprova taħfer. U għaliex użajt il-kelma tipprova għax irid inkun sensittiv li vera hija diffiċli biex taħfer f'ċertu każi u f'ċertu sitwazzjonijiet. Imma bħalma l-imħabba hija deċiżjoni biex tħobb, anki biex taħfer hija deċiżjoni. U allura jekk għadek ma ddeċidejtx biex tipprova dan il-proċess ta' maħfra lejn xi persuna jew oħra, nistiednek tipprova. L-maħfra hija deċiżjoni u proċess. U x'inhu dan il-proċess? L-ewwel pass huwa id-deċiżjoni nnifisha. Mulej, ejni biex naħfer, għax jien waħdi m'iniex kapaċi. Għandi bżonn l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex jien naħfer lil proxmu tiegħi. It-tieni pass ikun illi jiena irrid nagħti żmien għax jekk huwa proċess, mhux se nfaqqa subajja u l-għada qisu m'għamilt li xejn u l-għada qisu ma ġara xejn. Skont kemm għamilt li u skont kemm hija kbira l-weġġa, irrid żmien. Irrid żmien ta' fejqan. Irrid żmien ta' proċess biex jiena naħfer. U dak huwa t-tieni pass li għandna bżonn ħafna talb u għajnuna mingħand Alla biex naslu għal dan iż-żmien ta' fejqan biex inkun seren miegħi nnifsi minkejja dak li ġarrabt u nagħmel it-tieni pass lejn il-maħfra. Imbagħad jista' jkun hemm każi komplikati fejn dak li jkun jibqa' jagħmilek. U dak li jagħmilek ikun kbir u l-konsegwenzi tiegħu jkunu kbar. U allura inti trid toqgħod attent hemmhekk illi l-mulej fil-proċess tal-maħfra ma jitlobx minna li nkunu boloħ bla sens. Xi kultant it-tielet pass tal-maħfra jitlob distanza. Distanza li mhijiex mibeda. Mibeda qatt mibeda u kontra ħadd. Imma xi kultant għal jitlob distanza. Distanza għal ftit żmien jew anke għal ftit żmien iktar mill-wieħed jaħseb. Ir-raba' pass f'dan il-proċess tal-maħfra huwa illi jien inkun lest umli biżżejjed li jekk hemm bżonn ninfittex l-għajnuna, counseling, saċerdot, xi ħadd li jista' jġibna flimkien, ħalli niċċaraw is-sitwazzjoni, ħalli nifhmu naqra iktar xulxin, ħalli naraw naqra għaliex jekk hux qed inkabruha jew le, jekk hux qed intawluha jew le wkoll. Dan irid ikun bniedem li jenna biex narfu niċċaraw l-affarijiet. U jekk qasem ma jirnexxi, il-proċess tal-maħfra jkompli xorta.
Itlob għal persuna li weġġetek. Itlob għal persuna li għamlitlek il-ħsara. Il-mulej se jieħu ħsiebek. Il-mulej jaħfer lilek u jaħfer lil kull min idur leħ b'din is-soba, b'din l-indiema tal-iżbalji li nkunu għamilna. Kemmi sabiħa meta inti tidħol b'din id-deċiżjoni li verament tipprova taħfer. Ejjew, nkunu grati lejn il-mulej ta' kemm il-darba ħafrilna, anki meta ma kienx jistħoqilna. U ejjew nippruvaw ukoll naħfru lil xulxin bl-għajnuna tal-grazzja ta' Alla. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. Mulej, inti imlejt lil San Massimiljanu bħeġġa kbira għas-salvazzjoni, għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Ħeġġa li waslitu biex imur missjonarju fil-Ġappun. Iqaf mal-Knisja tiegħek jew xandar l-Evanġelju lill-ġnus kollha, nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Mulej, int nissilt f'qalb San Massimiljanu mħabba kbira għal proxmu, imħabba li waslitu biex jieħu l-mewt flok missier ta' familja. Għamel il-bnedmin kollha jitalmu minnu joffru ħajjithom għal ħuthom fil-bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Mulej, intajt li San Massimiljanu mħabba kbira għal Verġni Marija imnisla bla teba ta' dnub. Għamel il-Verġni Marija tkun dejjem ta' ħarsien għal art twelidna u għad-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Mulej, intrit li San Massimiljanu jkun ta' eżempju għalina fil-ħajja u l-mewt tiegħu. Għatina li nitalmu minnu kif norbtu qalbna mar-rieda ta' Alla biex dejjem nagħmluha. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. U biex xieraq lejliet il-festa ta' Santa Marija, inselmu l-Omna Marija u nitolbu għatressaq dawn it-talbiet tagħna. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tiffiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek, Mulej, id-doni tagħna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Massimiljano Marija Kolbe nitalmu nofrulek il-ħajja tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżu ħajr il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Massimiljano Kolbe, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fl-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha ntennulek innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet.
Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, insandru bil-ferħi l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni, inrodulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għanla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-denj. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħarisx lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu issa li tqarbilna mulej bil-ġisem u d-dem tiegħek, għamel li nitkebsu b'dak in-nar ta' mħabba li minn din il-mejda qaddisa tiegħek ħeġġeġ lil San Massimiliano Marija Kolbe, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Qabel nagħlqu din ix-xandira nixtiequ nistednukom tingħaqdu magħna għada 15 ta' Awwissu fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Marija fil-Gudja għall-quddiesa fil-festa ta' Sittna Marija imtella s-sema. Nixtiequ ninfurmawkom ukoll li din il-quddiesa se tixxandar fid-9 ta' filgħodu minn flok fid-9:09 dejjem fuq TVM. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-min hu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa,
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna lik jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna lik jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl
Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa tijarina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun li bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma jittalb tagħna Ġesu li twilet arina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik li lek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, li lek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmugħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina li ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija.
mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, missier etern Alla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. għafrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jissoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li l-naqaddija tijak muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik, ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Massimiliano Kolbe, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna, il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.